Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Għettilkom merbħa għaliex għax tibda l-ġurnata bil-Quddisa hija l-isbaħ xemx li jista' jkollna fuq il-ħajja tagħna. Għax ikenna d-dawl tal-imħabba ta' Alla permess tad-don tal-Ewkaristija, kif nisimgħu wkoll fil-qari tal-lum. Illum ukoll li din niċċelebraw it-tifkira festa ta' San Ġwan Marija Vianney illi nafuh bħala l-Kurato d'Ars illi twilet wex fil-1800 u xi ħaġa u biex sar qassis dem ħafna għax ma tantx kien bravu, imma meta laħaq qassis għamel ħwejjeġ kbar. U x'għamel? Intefa' iqarar in-nies f'parroċċa fejn ma kien hemm ħadd li għadu jiġi. Bil-preżenza tiegħu inġabru ħafna nies ma' żmien u sar ukoll qaddis u qiegħed ukoll il-protettur tal-kappillani. Għalhekk nitolbu għalihom ukoll il-kappillani tagħna biex ikomplu l-missjoni tal-Knisja. Okkażjoni oħra qegħdin fil-kwindiċina ta' Santa Marija dawk il-15 il-ġurnata qabel il-festa tat-tluħ ta' Marija fis-sema. Okkażjoni sbieħ. Inħallu l-Ispiritu Santu jdawwalna biex narfu dejjem kemm Alla jħobbna għax qiegħed aħna qegħdin fil-preżenza tiegħu. U biex niċċelebraw din il-liturġija kif jixraq nitolbu maħfra. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udizza din nufruha insufraġġu ta' Filippa Katania. Nitolbu. U Alla ta' seta ħnina bla tarf li jażilt is-saċerdot San Ġwan Marija Vianney u żejjintu b'ħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu l-aħwa oħra bimħabba għal Kristu u li magħhom niksbu il-glorja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tan-Numri. F'dak iż-żmien ulied Iżrael ukoll bdew jibku u jgħidu min se jitman għall-laħam. Niftakru l-ħut li konna nieklu fl-Eġittu b'xejn. Il-ħjar, il-bettieħ, il-kurrat, il-basal u t-tewm. U issa bil-ġuħ għajnejna ma jarawx ħlief il-manna. U l-manna kienet tixbaħ iż-żerrija tal-kosbor u lewn ir-raża. Il-poplu kien jixtereb jiġbora u jlaqtuha imbagħad jisħnuha bil-mitħna jew jisquha fil-meries. Kienu jsaruha fil-borma u jagħmluha f'tajjar. U t-toma tagħha kienet bħal tal-aġina maħduma biż-żejt. U meta bil-lejl kienet taqa' nida fuq il-kamp kienet taqa' magħha il-manna wkoll. Mosè sama l-poplu jibki, familja familja, kulħadd f'bieb it-tinda tiegħu. Il-mulej xelb illa kbira u Mosè inkwieta. U Mosè staqsa lill-mulej: għala nkwetajt il-qaddej tiegħek.
jaqgħu ma sibx grazzja quddiemek għax abbejtni bil-pis ta' dan il-poplu? Forsi jinġibt f'ġufi dan il-poplu kollu? Forsi wellittu jien biex jgħidli ġorru fiħdanek bħalma mredda ġor tarbija fiħdana sakemm naslu fl-art li jien tħlift li tagħtiha lil missirietom. Mnejn se nġib jien il-laħam biex nagħtih lill-poplu kollu li qegħdin jibkuli u jgħiduli għatina l-laħam x'nieklu. Ma niflaħx jien waħdi il-pris ta' dan il-poplu kollu. Il-wis għalija. Jekk int se timxi jekk miegħi oqtolni. Jekk sib grazzja quddiemek ma narax id-deni tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għannu bil-feħ lill-Alla qawwa tagħna. Għannu bil-feħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-poplu tiegħi ma semax minni. Iżrael ma rridx jaf bija. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex jimxew skont il-femiet tagħhom. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati minnu fih imniżżel l-edewwa tagħhom idi ndawwar fuq dawk li huma kontrihom. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Dawk li joboduhom jersqu jitkaxkru qudiemhom. Din tkun xortihom għal dejjem. U lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, inxebbaħhom blasel mill-blad. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. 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 Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-ibliet. Xejn niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. Xejn sar fil-għaxija, id-dixxipli tiegħu resqu lejh u għalulu: dan post imwarrab u l-ħin għamel sewwa. Ibagħthom in-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Imma Ġesu għalilhom: m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu: hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 xħutiet. Ġibuhom li hawn għalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 xħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, birek, qasam il-ħobżiet u tahom lid-dixxipli. U d-dixxipli mewluhom lin-nies. U kulħadd kielu xeba' u ġabru l-bċejjex li kien fadal u mlew bijhom 12 il-qoffa. U kemm kienu madwar 5,000 raġel dawk li kienu barra n-nisa u t-tfal. Il-kelma tal-mulej. Qabel ma nieħdu riflessjoni interessanti fuq din is-sira tal-Vanġelu, niftakru li ir-rakkonti li hemm fil-Vanġelu mhumiex rakkonti kronoloġiċi, jiġifieri qisu ġurnalista qiegħed
jirrapporta kif sar dak il-miraklu. Imma importanti din li l-evanġelisti jirrakkuntaw l-esperjenza tal-ewwel insara, tal-ewwel komunitajiet insara fuq il-predikazzjoni tal-apostli u mill-fatt ta' dak il-miraklu tinħoloq talima importanti, esperjenza li komunità kienet tgħix dak li Kristu għamel u għadu jagħmel. U x'għadu jagħmel Ġesu? Fil-Vanġelu smajna li hu warrab ikun waħdu aktarx kien jitlob għax żgur li hekk meta jwarrab, imma mbax ġara. Ra in-nies ġejjin u tħassarhom. Għalex tħassarhom Ġesu? Għax kienu, kif smajna f'Vanġelu ieħor fuq dan ir-rakkont jgħid illi kienu merħla mingħajr raj. Dawn in-nies għaċċana għat-tali. Għalhekk kienu jiġru wara Ġesu. U Ġesu kien jgħallem iħabbrilhom is-saltna ta' Alla u fl-istess ħin ifejjeqhom mill-mart, mhux biss dawk fiżiċi, imma kien importanti illi kien ifejjeq mill-mart spiritwali għax in-nies li kienu għaċċana l-imħabba li Alla kien juri permezz ta' segni ta' sinjali tiegħu, in-nies kienu jiġu wara Ġesu, wara l-profeti. Għaliex Kristu kien iħabbar li ġejja s-saltna, anzi s-saltna waslet. Dan ir-rakkont sabiħ għaliex jgħid in-nies kienu bil-ġuħ u kien hemm id-disċipli preokkupati. Ħafna nies sar il-ħin sa jagħmlu. Ara Ġesu x'qalilhom: tuhom intom xiklu u hawnhekk għandna il-missjoni ta' Kristu li ħalla lill-Knisja. Il-Knisja Ġesu ħallija biex tagħti id-dawl lil minu fid-dlam, tagħti l-għaġġ u l-ikel u x-xorb għal minu bil-ġuħ u bl-għaġġ. L-għaġġ ovvjament ta' mħabba, għaġġ ta' sens tal-ħajja. Ħafna drabi anki aħna niġu hawnhekk fis-santwarju biex nirringrazzjaw lill-Madonna ta' xi grazzja, nitolbuha biex tgħinna f'dik is-sitwazzjoni, f'dik forsi il-mart u l-bqija. Huma dejjem sinjali sbieħ. U Alla jinqeda, Kristi jinqeda bil-Knisja biex jagħtina l-ikel neċessarju għas-sitwazzjoni tagħna permezz tas-sagramenti. Ovvjament din is-silta tal-Vanġelu qiegħed jitkellem fuq l-Ewkaristija. Għaliex jgħid tuhom intom xiklu u għalilhom poġġu in-nies fuq il-ħaxix. Sta kien hemmx ħaxix jew hemm ħadd ma jaf. L-istess ġabru 12 jew iktar ofof tal-dak li kien baqa', imma n-numru 12 ifisser 12 it-tribu ta' Iżrael, anzi 12 il-apostli, allura il-preżenza tal-Knisja. Għaliex puġġuhom bil-qejda? Fil-Vanġelu ta' San Luqa jgħid puġġuhom 50-50. Hemmhekk hemm din it-talima. Ġesu mhux ordna ġija lill-apostli jiffurmaw il-komunitajiet, jiffurmaw il-Knisja, jiffurmaw il-parroċċi, jiffurmaw id-djoċesi. Għaliex fil-komunità, fid-djoċesi, fil-parroċċa aħna niklu il-kelma tal-ħajja, aħna niklu il-ħobż tal-ħajja fl-Ewkaristija, aħna nixbgħu bl-imħabba ta' Alla li Alla permezz tal-Knisja, permezz tas-sagramenti jagħtina l-imħabba, il-maħfra u l-preżenza tiegħu. Dan huwa. Allura jekk aħna iktar ma nħossuna għaċċana, iktar ma nħossuna bil-ġuħ għat-talim, iktar niggustaw iż-żbuħija u l-qawwa tat-talim ta' Kristu. Għaliex Kristu għax iħobbna ikellemna u jkellemna bil-verità u jgħidilna dak li għandna bżonn, mhux dak li nixtiequ aħna.
L-apposti wkoll xtaqu li iwarbu n-nies kulħadd jaħseb Ġesu qal l-hom għatuhom intom xiklu u l-Knisja għandha dan il-mandat, għandha dan l-obbligu bi-Kristu li tgħallem li xxandar il-kelma li mħabba ta' Alla. U għalhekk niġu Knisja għaliex nissodisfaw l-għaġġ u l-ġuħ tagħna. Allura hawnhekk ukoll għandna din l-imħabba li sallu Kristu qader jagħmel dan il-miraklu li jagħtina il-ħoss tal-ħajja permezz tas-sagramenti, speċjalment tal-qudisa. Ejjew infaħru l-mulej li tagħna il-Knisja mill-imħabba tiegħu biex ikompli ma' fostna il-missjoni tiegħu li salvana, li jagħtina il-kuraġġ quddiem il-problemi tal-ħażen ta' madwarna u anke tagħna. Għax Ġesu dan li jrid jeħlisna mill-mart, tra virgoletta, dak li jagħtina fastidju, dak li ma jkunx postu. U Kristu għandu kelma li jpoġġi kollox postu anke lilna illum stess. Nifsħu qalbna għall-azzjoni tal-Ispirtu tiegħu biex imexxina lejn it-traqat tas-salvazzjoni. Ħuti eżis, il-mulej jiġborna madwar il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija biex ifissrilna l-Iskrittura u jaqsam il-ħobs. Imqawwijin minn dan l-ikel spiritwali nitolbuh fiduċja. Għas-saċerdoti bl-interċessjoni ta' San Giovanni Maria Vianney, ministri tal-Altar Imqaddes, sabiex joffru lilna il-ġisem u d-dem ta' Kristu flimkien ma' xhieda ħajja ta' fedeltà għal vokazzjoni rċevew nitolbu. Għal popli, speċjalment fejn hemm il-gwerer, il-ġustizzji u d-batijiet, sabiex kulħadd ikollu d-dritt tal-proprjetà tal-ġid naturali tad-dinja nitolbu. Għal dawk li studjaw il-liġijiet tan-natura u x-xjenza sabiex l-impenji tagħhom jiġu indirizzati għal kwalità ta' ħajja aħjar bħala u letalla nitolbu. Għalina l-koll sabiex nintebħu fis-sitwazzjoni ta' tbatija ta' tant medmin u nkunu lesti li ngħinuhom mill-aħjar li nistgħu nitolbu. Għalina li ġejna hawnhekk illum b'intenzjoni sabiħa nitolbu l-Madonna ta' Pinu. Ninaqdu ma' dak kollha li qegħdin moqogħdin magħna bil-mezzi soċjali biex nitolbu għalihom. Ħafna jitolbuna u għalhekk il-qudiesa lina minn hawnhekk tkun ukoll għal dawn in-nies qaċċana għas-serenità għal paċi fil-qalb. Nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore ci ama tanto da donarci il suo corpo come cibo di vita eterna. Insegnaci e donaci la luce della tua parola perché possa indirizzare nuove vie di salvezza, di fraternità e di solidarietà. Nitolbu, preghiamo. Res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla missier li tajtna l-ġisem ta' ibnek bħala ikel fuq l-art u ran tal-ħajja ta' dejjem. Għati lilna li qegħdin nieħdu sem fil-sin ta' dan il-ħobs illi l-Ispirtu Qaddis tiegħek jagħmilna ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minn nisralina il-ħobs tal-ħajja.
bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit, nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħoljen kollu, għax fit-tjubita jtajdna dal-imbit li din nofrulek, frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu Israelina x-xorb tar-ruħ. Naddaf li mulej itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Mister li jista' kollox. Il-għamolej sakrifiċċju li għedin nofrulek l-kobor tijek fil-festa ta' San Ġwan Marija Vjannej li fit-tjieba tijek għatina u għamel li l-offerti tiegħu iġibilna s-salvazzjoni bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukkaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mister Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħajr bi Kristu sidna. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek indejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida u tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int tħeġġiġna bl-eżempju sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li dejjem jagħmlulek għalina. Ħajseħħ għal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk aħna flimkien mal-anġu l-qaddisin infaruk u ferbir intennulek Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art u mlija bil-glorja tiegħek. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tasmawet. Addis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-raj ħibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mettijek inxandru bil-fer għaw mentijek nistennawk sama tiġi fi glorja. Għalek aħna unamlu dam tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħob tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni u rodulek ħajr għaxoġ bok til-għana għan u dimek biex naħduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisawijiet li jinna nirdu sehem il-ġisew id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u għattaf l-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jint ksibt għalik. Ftakar Filippa Katanja li joġbok is-sejħila għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli,
San Ġwan Marija Vjannej, San Ġorġ Preka u l-għaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla mis-sejjer li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien li tolbu kif jallimna Ġesu, missirna li jinti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun l-istritin kif is-sema jdovrak, ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fid-ġrib il-daħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħirsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn il-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stemu laqda li jinsrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubet ta' dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubet ta' dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubet ta' dinja. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Talla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signoralla, gloria al Messia, l'Ebenu l-Spiritu Santo. Nitolbu. Issa li tmajtna bid-don għaddistijek mulej, fitxo konta nitolbu biex il-misteri li ċelebrajna fil-festa ta' San Juan Maria Vianney ikun dmirna bħala għaddejja tijek u kattar fina il-frott ta' salvazzjoni bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu flimkien skont l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minna, speċjalment ta' dawk li jitolbuna biex jitolbu għalihom. Ninaqdu flimkien b'tama